Residenzi bħal dar Nazzaret huma importanti ferm għas-soċjetà tagħna fejn persuni b'diżabilità tingħatalhom id-dinjità li tixirqilhom u jkunu jistgħu jgħixu ħajja indipendenti f'ambjent ta' familja mimli mħabba. Hekk sostniet il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista l-Inklużjoni u l-Volontarjat Grazzjella Galja waqt żjara illi għamlu f'dar Nazzaret. Bħalissa għaddej proċess biex titlesta ir-raba dar tal-Fondazzjoni Nazzaret fejn persuni b'diżabilità jistgħu jgħixu ħajja normali bħal kull ċittadin ieħor u jingħataw l-attenzjoni kollha li hemm bżonn. Waqt din iż-żjara Grazzjella Galja ltaqet mad-direttur għall-affarijiet amministrattivi ta' Fondazzjoni Nazzaret Etienne Xkembri kif ukoll mar-residenti u l-ħaddiema li jaħdmu f'din id-dar li tilqa' fiha 10 persuni. Ir-residenti tkellmu dwar kemm iħossuhom kontenti li qegħdin jgħixu f'din id-dar u dwar kemm huma grati tal-attenzjoni li kontinwament jingħataw mill-ħaddiema u l-volontira. Min-naħa tagħha Grazzjella Galja ringrazzjat lil ħaddiema u lil volontira li jagħmluha possibbli sabiex din id-dar tkun tista' topera u toħloq atmosfera mill-isbaħ lir-residenti tagħha. Hija sostniet li l-persuni b'diżabilità huma parti essenzjali mis-soċjetà u fil-waqt li għandna nurruhom rispett għandna nagħmlu dak kollu possibbli sabiex ngħinuhom iħossuhom parteċipi fil-ħajja ta' kuljum. Għalhekk saħqet li rridu naraw li l-kundizzjonijiet ta' kull persuna b'diżabilità ikomplu jitjiebu anke permezz ta' iktar djar bħal dar Nazzaret sabiex tkun assigurata integrazzjoni massima. Il-Partit Nazzjonalista ilu żmien twil jisħaq li persuni b'diżabilità għandhom jingħataw l-appoġġ kollu meħtieġ ħalli jkunu jistgħu jaħtfu l-opportunitajiet u jilħu l-aspirazzjonijiet tagħhom fejn investiment f'aktar residenzi fil-komunitajiet żgur li jgħin biex jintlaħqu dawn l-għanijiet.